tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil jgħid li qed jatwa r-rapport tat-telfa tal-elezzjoni ġenerali. Dan anke jekk fost min kitbu hemm min jaħsibha differenti. Busuttil wieġeb hekk meta mistoqsi dwar hekk il-Partit Nazzjonalista u xi qed jimplementa r-rapport. Iva żgur. Għax Simon Merċaqa mhux hekk. L-hemmhekk qed jagħmel. Simon Merċi wieħed mill-awturi tar-rapport ma jaqbilx. Qiegħed fis-sitwazzjoni li qiegħed għax fil-verità ma ġiex attwat u fejn ġie attwat ġie attwat rasu l-isfel. Forsi nkun żbukkat, ma dik hija realtà. Il-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco ammetta li baqa' ħafna xi jsir. Huwa tajm ħafna xogħol xi jsir. Il-fatt li qed hemm ħafna xogħol xi jsir huwa rifless ukoll fir-riżultat elettorali tal-Parlament Ewropew. Iżda d-deputat Antoine Borġ iktar jaqbel ma' Simon Busuttil. Il-Partit Nazzjonalista ilu għaddej bil-ħidma tiegħu b'bażi wkoll tar-rapport dal-aħħar xhur u bla dubju ta' xejn li fix-xhur li ġejjin ser ikompli wkoll jatwa dan ir-rapport. Simon Merċi qal l-awtur wieħed mill-awturi ta' dan ir-rapport qal il-Partit Nazzjonalista mhux qed jatwah biżżejjed jew inkellek qed jatwah ħażin. Il-Partit Nazzjonalista ilu għal dan l-aħħar xhur jaħdem biex jatwa dawk il-miżuri tar-rapport u miżuri oħrajn u fix-xhur li ġejjin u fis-snin li ġejjin m'għandix dubju li l-ħidma ser tkompli. Skont Claudio Grek, rapport tat-telfa mhux tatwah trid. X'ġie attwah dak huwa ir-rapport mhux tatwah, ir-rapport kien analiżi. Allura inti dik l-analiżi jien kif ninterpreta jiena l-inqasija illi n-nies li ħadmu fuq dik l-analiżi raw fl-opinjoni tagħhom x'kienu raġunijiet kif taf kien twil ħafna dak ir-rapport illi waslu għal dak il-riżultat. Jien naħseb illi wieħed irid jieħdu fil-kuntest li sar wara r-riżultat tal-elezzjoni ta' Marzu tas-sena l-oħra. Mistoqsi wkoll dwar dan ir-rapport Chris Sajt għalhekk. Partit Nazzjonalista qed jaħdem biex ikompli jissaħħa. Deputati oħra għażlu li ma jikkummentawx. Taħseb il-Partit Nazzjonalista qed jagħtwa rapport tat-telfa? Ibgħatili bil-miktub please. Taħseb li rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista ġie attwat? Għandix kommenti ta' issa, grazzi. Bil-mod il-mod. Partit Nazzjonalista huwa partit kbir ħafna u jiena neħu gost li nara lilek tinteressa ruħek daqshekk fil-partit. Grazzi.